Il-Ministru għall-Edukazzjoni u xogħol Evarist Bartolo qal li minn mindu dħanna fl-Unjoni Ewropea l-irwol tal-korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ kompla jikber u ħabbar li se ssir evalwazzjoni esterna ta' dan ir-rwol u l-mod kif l-investiment tal-fondi Ewropej ħallu riżultati tagħhom. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li wasal iż-żmien li nevalwaw il-miljuni li ntefqu fl-ITC u naraw li l-effiċenza u l-effettività tal-fondi tal-Unjoni Ewropea l-ITC jiġu amministrati sew mill-bord. Għallu pajjiżna ilu għal dawn l-aħħar 9 xhur jistenna biex jirċievi fondi Ewropej li huma allokati u sostna li jekk l-ITC ma taħdimx biżżejjed fit-3 xhur li ġejjin jistgħu jintilfu ma' 17 miljun euro. Il-Ministru Bartolo qal il-fondi biex skemi offruti mill-ITC jkomplu huwa importanti ferm. Minna tiegħu ċermen il-ġdid tal-ITC Alfred Grixti li fl-aħħar jimħa post Sandra Sledden għalli fi żminijiet tal-lum huwa kkalkulat li ħaddiem ibiddel ix-xogħol tiegħu 7 darbiet fuq medda ta' 45 sena.